Il-futur ta' tmexxija ta' pajjiżna għadu fil-limbu wara li kmieni din il-ġimgħa il-Prim Ministru Joseph Muscat ammetta mas-sit tal-aħbarijiet internazzjonali Politico li mhux ser jikkontesta elezzjoni ġenerali oħra. F'kollegament telefoniku fuq One Radio huwa naqas milli jixħet aktar dawl dwar dan u saħansitra injora rapporti fuq żewġ gazzetti indipendenti li żvelaw li l-Ministru Konrad Mizzi qed jiltaqa' ma' delegati mill-kamp Laburista. Dan f'konferma ċara li huwa interessat tmexxija tal-partit u l-pajjiż. Tul il-kollegament, Joseph Muscat saħansitra sfida lil ħaddiema Maltin sabiex jekk iridu jippruvaw jieħdu post il-ħaddiema barranin u joħorġu ma jaħdmu fix-xemx. M'għandix dubju jekk hemm ħaddiema Maltin li jridu jagħmlu dak ix-xogħol ikunu kuntenti illi impjegawhom. Imma aħna rridu tfal tagħna jkomplu jitalmu l-iskola, imorru l-emkast, imorru l-università, mhux biex fl-aħħar mill-aħħar imorru jagħmlu ġurnata fix-xemx, imma sabiex ikollhom ġob li jkun iktar komdu u ġob li huwa aħjar. Mbagħad meta tiġi għassir, no, xi ħadd irid jagħmlu dan ix-xogħol. Ironikament il-Prim Ministru li qed jisħaq fuq l-edukazzjoni ta' wliedna huwa l-istess wieħed li taħt it-tmexxija ta' Gvern Laburista kiseb biss falliment fis-settur tal-edukazzjoni. Fost l-oħrajn bl-istudenti tal-emkas li għamlu xhur jistennew il-maintenance grant u l-istipendju li ħaqhom bidritt. L-istess Prim Ministru li taħtu wliedna spiċċaw jitalmu fil-containers u li l-għalliema regolarment spiċċaw josservaw direttivi u azzjonijiet industrijali minħabba l-kondizzjonijiet miżeri li jinsabu fihom mingħajr sigurtà ta' xejn. Joseph Muscat ammetta wkoll li r-rapporti mill-Unjoni Ewropea u mill-Fond Monetarju Internazzjonali kienu negattivi fejn iddiskrivjhom bħala eżami li pajjiżna ma marx daqstant tajjeb fih. Fadilna x'insewu dawn ir-rapporti ikunu qegħdin dan jisu bħal meta tagħmel eżami u biex ngħidu hekk l-għallim jgħidlek kemm ġibt marka, jgħidlek fejn mort tajjeb imma jimmarkalek fejn ġibt ħażin. Dawn ir-rapporti komplew jixtu pressjoni fuq il-Gvern b'rabta mal-iskema tal-bejgħ tal-passaporti filwaqt li ntqal li jeħtieġ pjan garanti dwar il-pensjonijiet u s-sistema infrastrutturali hekk kif il-popolazzjoni f'pajjiżna qed tiżdied drastikament.